Fit-tieni kwart ta' din is-sena, jiġifieri bejn April u Ġunju, l-ekonomija Maltija kibret bi kważi 9%. Dan huwa l-akbar tkabbir ekonomiku fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea f'dan il-perjodu imsemmi. Dan ħareġ minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO f'perjodu ta' sfidi internazzjonali bla preċedent minħabba il-gwerra fl-Ukrajna u l-kriżi tal-enerġija, il-ġid nazzjonali laħaq aktar minn 4 biljun u 100 miljun euro. Minn din l-istatistika tal-NSO ħareġ li kien hemm żieda ta' iżjed minn 526 miljun euro jew żieda kważi 15% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Ħareġ ukoll il-ġid nazzjonali f'dan it-tieni kwart tas-sena jisboq dak ta' bejn April u Ġunju tal-2019, is-sena ta' qabel faqqet il-pandemija. Meta mqabbel ma' April u Ġunju tal-2019 kien hemm żieda ta' aktar minn 9 biljun euro fil-ġid nazzjonali. Bejn April u Ġunju ta' din is-sena, il-ġid nazzjonali kibber fis-settur tas-servizzi u tal-industrija. Fost dawn hemm dawk tal-akkomodazzjoni u tas-servizzi tal-ikel u dawk tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni fost l-oħrajn. Intant b'reazzjoni għal dan fuq Twitter, il-Prim Ministru Roberta Bela irrimarka li f'dan il-perjodu pajjiżna kellu l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea u aktar mid-doppju tal-medja Ewropea. Il-Prim Ministru saħaq li l-politika progressiva tal-Gvern qed tkompli tagħmel id-differenza fil-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin.